Hello, nil-aqom għal lesin uħra fejn din id-darba ħankunu għedin nitkelmu fuq percentages. L-ewelnet, xin huwa percentage? Dan is simbolu li għettara għawnek dak li nuzaw għal-percentage, ifisser e li dak il-numru li għandek huwa fraction out of 100. Mela a percentage is just a fraction out of 100. Dak ifisser -e li jekk għandek 10%, nistaw niktbuha bħala fraction 10 all over 100. Jieġi firie kinti ten 10% bħala marka fl-ezami, nispera li maġibux għax kax matanċija marka sabiħa, dik tfisser li ġibt 10 marks min 100. Issa l-fractions nafu li nistaw inċeknuwom. Inċeknuwom billi namlu division b'numru numru li jitħol żewġ numri li għandek jieġi dak nejdu lu li jitħol fit-nejn li juma mela it 10 il-100 għandhom it 10 bħala common factor in number 10 jitħolġu fihom it 2 Mela nista' nagħmel division by 10 biex inċekken u naraw il-fraction x'tiġi. 10 division 10 tiġi 1 u 100 division 10 illi tiġi 10. Ten. Mela 10% ten tfisser l-istess bħal 1 tenth 1 all over 10. Ifissru l-istess għaliex jien kemm għamilt it-tan l- over 100, checkkint b'numru li jidħol fihom it-tnejn u tiġi 1 all over 10 1 tent. Ħa narawhi 25% għandi 25 all over 100 għaliex percent dejjem all over 100. Issa nsibu numru li jidħol kemm fi 25 u kemm fil-100. Nistgħu mluwa bit-table tal-5. Pero għan weħet ikbar, nistaw division bit table ta' 25 stess. It table ta' 25 edha 25, 50, 75, 100. U tkompli jek, imma ħna sal-100 għanna bżon. Mela 25 division by 25, ħat iġi 1. U 100 division by 25, jitħol 1, 2, 3, 4, 4 darbit. Mela emmek, rajna il 25% tiġi 1 fourth. Il-50% ħafna jafu għaw kol u komuni ħafna li rawa fil-sale 50%. 50% jekkin ċekkina nistana mela bit-table ta' 10, mela 50 division by 10 liħa tiġi 5, u 100 division by 10 tiġi 10. Din istanerġan ċekkina bit-table tal-5 mela naħmel division by 5 fuq u isfel importanti li naħmlu l 5 division by 5 jieġi 1, u 10 division by 5 li jieġi 2. U emmeket naraw il-li 50% ija 1 half, 1 half tfisser il-nofs half. Mela met inti kollok sale ta 50% da ki fisser li ħajkun nofs il-prezz. Mela 50% tfisser half. Eja ħana raw, kif nistaw naħdmu 50% ta' xi numri. Mela kif rajna 50% tfisser in-nofs, mela jekk irridu nsibu 50% of 10, ħan ikdbu għajek karaw. 50% of 10, ħan 50 all over 100, of ħan times, mela kull fejtara of, ħanikbu times u għanna it-ten, it-ten nistaw namlu l all over one peress li mandu xejn. Taħtu bħala fraction. Issa li namlu peress li għanna 50 all over 100, dik nafu li tista t ċekken u tista t-checken tiġi one Mela ħanaqta il-50 u l-100 u tiġi

U nista naqtaw dak it-tu għax ħanu mela 2, 4, 6, 8, 10 u dan jiġi 5. Issa da peress li qtajtu it-tu jisni għamilt 2 fit-tu li jiġi 1. Għandi ta' fuq namilom times xurxin biex naħdima mela 1 times 5 li jiġi 5. U isfel peres li għandi 1 times 1, ħatib 1 tista tiktiba, Pero all over one ma ta' mill-legs differenza, allura nħallu il-5 bis. naħdi ma da' sekk forsi taraw mod komplikat, ma ta' baċu ta' mill li tiġi 5 ma l-ewel tista ta' pero dan il-metid ħanibqa' nuzaħan ka' għal-numri differenti, għallura ta' li nidraw minissa me ta' n-numri għadom xif, għallim baħt inkunu drajna dan il-metid meta ta' nibdlu il-numri u forsi da' xejn iktart għal. Mela ħa għamlu li jmiss għanna 50% of 40, 50% in-nofs, mela rridu nsibu n-nofs tal-40. Għanna 50% of 40, 50%, mela dik tiġi 50 all over 100, ofna mela times 40 all over 1. Il-50 mal-100 in-ċekken tiġi 1 half għalix 50 fil-100 jitħol darbtejn, mela 1 half of forty. Issa it two nara kem jithol fil forty. Two fil forty għandek 2, two four jithol two o and dek two fil zero 0 twenty. Mela one times twenty a twenty. U għawnek 1 times 1 ħajib a nista ma U nitċek jaw li 50% of 40, nofs il-40 Ta'mel sens li tiġi 20 iva, għalix nofs il-40 ija 20 għanamlu li jmiss 50% of 30 mela għanna 50% of 30 li tiġi 50 all over 100 times 30 all over 1 inċekken il-50 mal-100 li tiġi 1 half 50% hija 1 half u nara ittu kem jitħol fi 30 bix namel nofs it 30 mela ittu fi 3 jitħol darba u jħalli U 2 fit 10, 2, 4, 6, 8, 10 jitħol 5. Mela 1 times 15 imbat il-li tiġi 15. U għaw nisfel 1 times 1 nista ma niktibiex għax tibqa 1. U meta jkollu kol over 1 ma ta' meġġaq sekk differenza. Mela unek ħdimna l-50% li rajna li u man nof saraw 50% nof 60 tiġi 5. 50% tal 40, nofsil 40, 20.

kif ettara karanka fl-istampa għandek 1-fourth ta' dan il-circle 25% huwa 1-fourth in-as min-nofs fil-fatiġi in-nofs tan nofs 25%. Mela jekk irridu naħdmu 25% of 40, nikdbu għajek 25% of 40, 25% fisser 25 all over 100, of nikdbu times u 40-40 all over 1. Tinsewx namlu all over 1 biex ikollna xi ħaġa fid-denominator hemmhekk. Biex nara willi l-40 qiegħed fuq u taħt m'għandekx xi ħaġa li differenza għandek il-1. Mela inċekken it-25 mal-100 jiġi 1 all over 4 ara 1 fort kif rajna hawnhekk qed inċekken 25 Imbagħad in nara il-4 kemm jidħol fil-forti jieġ qed namlu it-tejbil tal-for s-sakem tasal-forti. Mela dak il-for ħanużaħ zaħi għi għax for fil-for jitħol darba u for fil-forti jitħol għaxar darbiet jiġi 10. Mela mba, namlu dak li fada dan tajtu għi 1 u dan għi 10 mela 1 times 10 li tiġi one times one tibqa'wanna lura m'hemmx fejn iktiba. Mela hemmhekk rajna li 25% of 40 tiġi 10. Dak ifisser li jekk intatmur tixtri xi ħaġa tiswa 40 euro ħajfranka għalek 25%, ifisser li ħajranka għalek 10 euros. Mela ħanaraw 25% ta' 16. 25% of 16 għandek 25 all over 100 times 16 all over 1. Mela inċekken 25 mal-100 illi tiġi 1 all over 4. Imbat in inċekken il-4 ma 16 Bit-tejbil tal-4 rraw il-4 jitħol fil-16. Mela 4 fil-4 jitħol darba. U 4 fil-16, 4, 8, 12, 16 jitħol erba darbit. Mela 1 times 4 li tibqa 4.

il-4 inċeknu ma 84 bit-table tal-4 għaraw għax jitħol il-4 fl-84 daki ġi 1. Issa il-4 fl-84 namlu late, and the 4 fl-8 għandek 4-8 jitħol darbtejn. U 4 fil-4 4 jitħol darba mela tiġi 21. Mela namlu 1 times 20, one, 21 illi tiġi 21. U 1 times 1 tibqa 1 mela dik tibqa jekki mela 25% ta' dawn l-ammonti li hija 1-fort dejjem qed naħdmu 1-fort bi 25%, 1-fort tal-40 jaraw 25% tal-40 ġiet 10, 25% tas-16 ġiet 4 u 25% tal-84 ġiet 21. Ħa naħdmu ammonti ieħor arawhekk għandna 10%. Mela 10%, Isek għandek ċirku ħat taqsmu faċra għalfejn għalix għandek 10 min 100 iċekken bit table ta' 10 u jieġi 1 all over 10. ġili for ħdimtu għadin illi xieħat lek taqta il-zeros. Taqta il-zeros tistara xtaqta dan il-zero ma dan li tkun għattamil imma fil veritan jinti tkun għattit ċekken bit table ta' 10. Mela jekk għandek iż zero iva tista taqtawek, tkun qed tagħmel it-table ta' 10 imma mingħajr ma toqgħod tikteb li qed tagħmel division by 10. Però l-istess ħaġa tkun qed tagħmel għaliex imbagħad jibqa' lek 1 all over 10 wara li tkun ċekkint bit-10. Mela 10 percent hija 1 tent of the whole illi jkollok qudiemek. Mela hawnhekk 10 of 50 għanna 10 all over 100 times 50 all over 1 inċeknu it 10 Mal-100 nistaw naqtaw il-zero skifu rejt koma unek għara tkun għed ta'mel division by 10 meta ta'mel 10 division by 10 jiġi 1 u 100 division by 10 jieġi 10 naraw imbaħt baħali 10 u 50 mal rritin ċekken issa il-10 u il-50 flimkien Daw jidħlu fit-table ta' 10 2 li huma mela nista' jew nagħmel division by 10 2 li huma. U 10 fit-10 jidħol darba ra tista' ta' 0 sa hawnhekk ukoll. Għax dak ħaj 1, 10 division by 10 jiġi 1, u 50 division by 10 ħaj 5 is qed neħilu z 0 Mela hawnhekk baqali 1 times 5 li jiġi 5. U 1 times 1 li jiġi 1 mela lura nista' għan għamlu l-eżempju liħor rridu nsibu 10% of 30 mela 10% jgħa 10 all over 100 times 30 all over 1 mela għan ċekken il-10 mal-100 bit-table ta' 10 10 fil-10 jgħalli 1 u għan 10 fil-100 jgħalli 10 nistanata' 0 skifet nuri komaw imbat għan ċekken il-10 nu 30 nista namilu mu kol bit-table ta' 10 nara nerġa xieġa jitħol il-table ta' 10. Mela 10 fit-10 jitħol 1, u 10 fit-30, 10, 20-30 jitħol tlet darbit u jieġi 3. aw neka raqtajt il-zeros biex li għetna division by 10. Mela namlu 1 times 3 li tiġi 3. U 1 times 1 tiġi 1 mela nista ma niktibix. Għanaddu għaddu ħar eżempju li għanna l-dan il-video għanna 10% of 60 mela 10 all over 100 times 60 all over 1 għan ċekken bit-table ta' 10 it-10 ul 100 mela jieġi 1 u 10 imbaħt nerġan is-60 u 10 bit-table ta' 10 mela 10 fit-10 jitħol darba u 10 fit-60 jitħol 6 fil video li jimis ħana rawda xejn iktar eżempi u numri differenti tal-percentages. Thank you.